Żewġ gazzetti ewlenin ippubblikaw kitbiet li komplow jesponu l-firda u l-ġlied li hemm fil-Partit Nazzjonalista. L-editorjal tal-Independent bit-titlu A Myriad of Problems, jiġifieri n-numru kbir ta' problemi, tkellem dwar l-inkwiet intern li għandu il-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li l-editorjal jattakka lil kap Adrian Delija, anki jekk is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Francis Zamid-Dimek se jaħlu bħala asset tal-partit, l-Independent jgħid li l-akbar problema li għandu l-Partit Nazzjonalista hi li l-poplu m'għandux fiduċja li l-Partit Nazzjonalista kapaċi jmexxi pajjiż. L-Independent jgħid li l-poplu jafda lil Partit Laburista għaliex pajjiżna mexa l qudiem partikolarment fuq livell ekonomiku. L-editur tal-Gazzetta Indipendenti jgħid li hemm il-ġlied fil-Partit tal-Pjetà u semma kif dawk tal-fazzjoni kontra Delija għandhom is-sostenituri tagħhom u qed jisparaw f'saqajn il-partit tagħhom stess meta jkunu jridu jqaxxtu lil Delija. L-Independent titkellem ukoll fuq il-qagħda finanzjarja imwera tal-Partit ta' Delija, iżda l-editorjal jitkellem ukoll fuq kejl differenti li juża l-Partit Nazzjonalista stess għal nies fiħdanu. Hawnhekk l-editorjal isemmi kif filwaqt li hemm sejħiet tal-investigazzjoni interna fuq il-kap Adrian Delija dwar allegazzjonijiet li hu jew ġie offrut flus mingħand is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia biex David Casa ma jitlax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, fl-istess waqt ma kienx hemm sejħiet biex jiġi investigat internament Carola Collina għas-sewqan perikolus tiegħu. Filmat żvelat fil-programm Pjazza, Carola Collina mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil der jipprova jipperikola ħajjet pulizija mis-sezzjoni tal-muturi tat traffiku. F'dan il-kuntest David Take mill-fazzjoni Busuttil talab biex Delija jiġi investigat fuq l-allegati eluf ta' euro laħa jew ġie offrut mant Jorgen Fenech, iżda ma lissinx kelma fuq l-aġir ta' sieħbu fil-fazzjoni Carola Collina. L-editorjal jalaq billi jsemmi kif bħalissa il-Partit Nazzjonalista tibiddel l-istatut, iżda hawn jingħad kif dan mhux biżżejjed. Intant fuq l-aħħar faċċata tal-Gazzetta tat-Times bit-titlu PN Give Malta a Break, l-ex-President tal-Assoċjazzjoni ta' Minħaddem Arthur Muscat fetħilha kontra Delija. Is-Sur Muscat li l-kitbiet tiegħu dejjem kunu kritiċi ħorox tal-Partit Laburista ħada qatta bla ħabel kontra Delija minkejja l-impressjonijiet li qed jipprova jagħti l-kap Adrian Delija, il-ġlied fil-Partit Nazzjonalista ma waqaf qatt. Il-ħadd filgħodu fl-istamparija saret laqgħa storbjuża u mimlija għajjat tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista wara li fil-jiem ta' qabel fid-Dar Ċentrali kien hemm ġlied fuq l-isem tal-partit u l-motto kif propona Luis Gallia. Nhar il-ħadd deputati nazzjonalisti reġgħu tefgħu pressjoni fuq il-futur ta' Delija. Kienu biss ftit deputati li qabżu għal Delija wara l-bosta talbuh biex jitlaq fid-dawl tal-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika ippubblikat fil-Gazzetti tal-Ħadd. Id-deputati nazzjonalisti wkoll ma niżlitulhom xejn tajjeb kif Delija wieġeb għall-laqgħa li kellu ma' Jorgen Fenech. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.